Tul il-jiem tal-ħamis u l-ġimgħa, il-mexxejja Ewropej se jiltaqgħu f'summit li mistenni jkun iddominat mid-diskussjoni dwar il-ġejjieni tar-Renju Unit fl-Unjoni Ewropea. Dan wara li fl-aħħar sigħat ma qatgħu xejn in-negozjati mill-Prim Ministru tar-Renju Unit David Cameron. Dan bit-tama li tul is-summit ikun f'pożizzjoni li jilħaq ftehim li jkun jista' jippreżentah lill-poplu tar-Renju Unit. Fil-fatt qiegħed jingħad li jekk il-ftehim jintlaħaq tul il-jumejn li ġejjin, ir-Renju Unit jista' ikollu referendum f'Ġunju. Cameron irid jirrinegozja 4 aspetti tal-ftehim tar-Renju Unit mal-Unjoni Ewropea. Dik ta' l-integrazzjoni, il-kompetittività, il-benefiċċji u ż-żona euro. Cameron irid li r-Renju Unit ikun eżenti mill-prinċipju ta' Unjoni Ewropea aktar magħquda u dan għandu jkun miktub fit-Trattat għall-ġejjieni. Ir-Renju Unit irid ukoll il-projbizzjoni għal 4 snin ta' ċerti benefiċċji għal ħaddiema immigranti mill-Unjoni Ewropea, xi ħaġa li trid tkun maqbula mal-pajjiżi l-oħra. Cameron irid assigurazzjoni wkoll li l-flus taċ-ċittadini Ingliżi li m'għandhomx euro ma jistgħu jintużaw qatt biex jagħmlu tajjeb għal problemi fiż-żona euro. Hemm ukoll proposti marbuta ma' aktar sovranità. Intant fil-laqgħa tal-Ministri għall-Affarijiet Ewropej, id-Deputat Prim Ministru Malti Louis Grech iddikjara li l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit huma aktar b'saħħithom flimkien. Qal li l-Istati membri se jagħmlu l-almu tagħhom biex tinstab soluzzjoni fuq il-proposti tar-Renju Unit għal ftehim ġdid bejn il-pajjiż u l-Unjoni Ewropea. Iżda Grech insista li dan għandu joffri ċirkostanza fejn ikun hemm sitwazzjoni simili u ġusta għal kulħadd. Intant fis-summit se tkun diskussa wkoll it-tema tal-immigrazzjoni. Bid-Deputat Prim Ministru Grech jinnota l-ħtieġa li jkunu implementati miżuri maqbula u li tinstab soluzzjoni fis-Sirja.